Missier ta' 55 sena u ibnu ta' 24 sena, it-tnejn residenti bil-Kilogramma, inżammu arrestati wara sejba ta' 111 kilogramma reżina tal-kannabis li instabu fir-residenza u garaxx proprjetà tagħhom. Il-każ beda ġimgħat meta l-pulizija waslet l-informazzjoni dwar traffikar ta' droga u l-akkużati baqgħu jiġu segwiti sakemm id-droga waslet fis-suq. L-erba' filgħaxija l-pulizija avviċinaw liż-żagħżugħ f'Raħal Ġdid iżda dan ħarab sakemm eventwalment mar lejn daru fejn kien hemm uffiċjali oħra qassa u arrestawh fil-post. Fl-istess waqt mir-residenza der il-Missier ħireġ b'kaxxa iżda daħal u nqafel fir-residenza tiegħu meta nduna li kien se jiġi arrestat. Attentati biex il-pulizija jidħlu fir-residenza bil-forza fallew sakemm eventwalment il-Missier fetaħ il-bieb fejn bdiet tfittxija u instabet ir-reżina tal-kannabis imqasma bejn ir-residenza u l-garaxx. L-akkużati wieġbu mhux ħatja tal-akkużi miġjuba kontrihom bil-Maġistrat Consuelo Xerri Herrera tordna li jibqgħu arrestati kif tfadal ix-xhieda ta' Mart il-Missier. Ħarġet ordni wkoll li l-assi tagħhom jinżammu waqt li hemm divjet fuq isem l-akkużati.